Le migrazioni irregolari, illegali. Voliri, Nis, Dijon Malta, Foce Daisa, Minar Passaport, Hafna Drabi, Minar Permess, il-Liġu f'Malta. X'sibna li 80% tagħhom daw huma dawk li jgħidulhom economic refugees. Jiġifieri ġew Malta biex jisibu x'impikk biex forsi jgħixu aħjar. Però mhumiex refuġjati u m'għandhomx qatt m'huma se jieħdu l-istatus ta' refuġjat. Għaliex? Għax il-ħajja tagħhom f'pajjiżhom mhijiex f'periklu. Mela allura daw qegħdin joħonqu lil pajjiżna mingħajr raġuni. Hemm bżonn illi aħna nieħdu azzjoni immedjata u nagħmlu ripatriazzjoni, nibatuhom lura f'pajjiżhom. Hemmhekk huma sejf, vera, jgħaddu minn diffikultajiet ekonomiċi, imma aħna ma nistgħux insolvu il-problema tad-dinja kollha u tal-Afrika b'mod speċjali. Nirringrazzjakom.